Aktar minn 30 familja ma jistawx jidħlu fid-djar tagħhom mill-bib ta' quddiem, dan minħabba li x-xogħol li kien qed isir f'Pembroke waqaf ħesrem mill-bidu ta' dan ix-xahar. Kif qed taraw warajja hawnhekk l-art hija mimlija ilma kif imħarbta minħabba xogħlijiet lilhom wifqin sew min-naħa tal-gvern. Iżda din ir-realtà għal ħafna ta' residenti hawnhekk ġewwa Pembroke li biex jidħlu ġewwa darhom iridu jafġu minn dan it-tajn. Ħafna fil-fatt qed jużaw l-entratura tal-garaxx biex jidħlu ġewwa darhom. Dan minkejja li dawn l-istess garaxxijiet jinsabu f'niżla u hemm ukoll daħal ammont konsiderevoli ta' ilma. Jidher li xogħlijiet wafqu wara ftit jiem li kienu bdew u fuq il-post għad hemm il-makkinarju. Net News tkellem ma' residenti fiż-żona fejn qalulna li l-aħħar ġurnata li sar xogħol fuq il-proġett f'Pembroke kien fit-8 ta' frar fejn ħaddiema tefgħu żrar u ramel. Madankollu wara l-ammont ta' xita li niżlet dan illum sar tajn. Din il-problema ilha għaddejja għal xhur fejn ir-residenti kienu weddew li jieħdu azzjoni legali kontra l-gvern kif iż-żona tħallit fi stat perikolus. Madankollu issa ir-residenti jinsabu inkwetati minħabba li jekk kollox jitħalla nofs leħja dan jista' jħalli ħsara fil-pedamenti tal-binja u anke l-garaxxijiet li jinsabu taħt il-bini tal-appartamenti.